L-Awditur Ġenerali se jkun qiegħed jinvestiga lill-Ministru Silvio Xkembri brabta ma' konflitt ta' interess li seta' kellu dwar żvilupp li sar fil-Mellieħa u l-proġett ta' Villa Rosa f'Paċeville. Tal-meta hu kien Ministru responsabbli mill-artijiet. L-ħamis filgħodu meta kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru ċaħad kompletament li kellu xi forma ta' konflitt ta' interess. Inti kont Ministru tal-Lens. Iva. Lest li fil-każ ta' Villa Rosa u tal-Mellieħa tiddikjara li ma kellek l-ebda konflitt ta' interess? Diġà ddikjarajtu, diġà qed, però kif diġà spjegajt, diġà ħarġ żewġ stqarrijiet fuqha, m'għandix iktar minn xi nżid magħha dik. Tiddikjara li ma kellek l-ebda konflitt. M'għandi l-ebda konflitt ta' interess. Diġà ddikjarajtu l-awtorità tal-artijiet taħdem mod indipendenti mill-Ministru minn kwalunkwe Ministru. Bil-Ministru Xkembri jgħid li l-Lens taħdem b'mod indipendenti u għalhekk huma kellu l-ebda involviment. It-trasferiment tal-Mellieħa wassal biex medda ta' art ħadra intilfet għad-detriment tar-residenti kollha ta' din il-lokalità. Fil-każ ta' Villa Rosa qed jiġi allegat li l-Kabinett iddiskuta tibdil fil-local plans biex jiżdiedu aktar solari għat-torri li se jinbena fil-bajja ta' San George f'Paċeville. Mistoqsi jekk jaqbilx li ssir diskussjoni urġenti fil-Kumitat Parlamentari tal-Ambjent, il-Ministru Xkembri qal biss li hu m'għandux jaqsam ma' dak il-Kumitat u għalhekk irrifjuta li wieġeb. Il-Partit Nazzjonalista talab biex jiltaqa' l-Kumitat tal-Ambjent mod urġenti. Inti taqbel li għandu jiltaqa' b'mod urġenti? Jiena ma mmexxix dak il-kumitat u fil-proċess tal-ippjanar minix il-persuna involuta u allura minix il-persuna idonja biex nirrispondi f'dak il-proċess. Jiena kif taf il-Ministru tal-Ekonomija hemm Ministru responsabbli. Li din hija urġenti u għalhekk għandu jitlaqa' b'mod urġenti l-Kumitat. Qed nipprova nwieġbek daqsxejn ma jimpurtax. Jiena Ministru tal-Ekonomija u nwieġeb hawnhekk fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu mad-dekaster tiegħi. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jisħaq li l-Gvern ma jistax jibqa' jinħeba wara l-awtorità tal-ippjanar. Il-Partit Nazzjonalista sostna li l-laqgħa tal-Kumitat tal-Ambjent li ġiet mitluba mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista hija intiża biex il-Ministru responsabbli mill-ippjanar jidher quddiem il-Kumitat u jagħti spjegazzjoni dettaljata dwar dak li ġie deċiż mill-Kabinett rigward it-tibdil fil-pjan lokali għal Paċeville. Fl-istess tqarrija l-Partit Nazzjonalista qed jitlob lid-deputati tal-Gvern li huma membri ta' dan il-Kumitat biex jiddekjaraw jekk jaqblux li ssir din il-laqgħa urġenti. Intant fl-aħħar sigħat l-iżviluppaturi tas-sit ta' Villa Rosa insistew li lesti naqsu l-għoli tal-proġett u ma qed jgħidu li kull proċess ta' konsultazzjoni se jgħinhom biex itejbu l-applikazzjoni tagħhom għal dan il-bini.